Ma jaqtaw xejn l-appelli tal-kamp tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech sabiex kulħadd joħroġ jivvota fit-8 ta' Ġunju l-ġej. Elezzjonijiet importanti li fihom se neleġġu 6 rappreżentanti Maltin fil-Parlament Ewropew kif ukoll il-Kunsillu Lokali ta' pajjiżna. Waqt attività soċjali organizzata mill-Partit Nazzjonalista f'Baħar iċ-Ċaq, Bernard Grech tkellem dwar l-aħħar avvenimenti li seħħew f'dawn il-jiem b'rabta mal-inkjesta Fajtiż u qal li l-ebda persuna m'għandha taċċetta li tkompli tikkopera mal-kriminali u fakkar fl-akkużi serji marbuta ma' din is-serqa tal-isptarijiet. Bernard Grech qal li l-ebda membru parlamentari m'għandu jibqa' fl-irwol tiegħu bħala parti mit-tmexxija ta' pajjiżna meta jinsab akkużat b'involviment kriminali. Kien għalhekk li l-Partit Nazzjonalista baqa' jappella f'dawn il-jiem sabiex id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn iwarrab mill-pożizzjoni tiegħu llum qabel għada. Quddiem dawk preżenti tkellem ukoll dwar dak li seħħ din il-ġimgħa fil-Kamra tar Rappreżentanti u fi kliem Bernard Grech l-Speaker tal-Parlament qed iwaqqaf li issir diskussjoni biex tkun hemm ir-riżenja immedjata ta' Fearn. Il-Kamp tal-Partit Nazzjonalista fakkar li sabiex pajjiżna wasal għal dan il-mument li nsiru nafu l-verità kollha, il-ġurnalista Defni Caruana Galizia spiċċat tħallas pajjiżha. Kien għalhekk li rrimarka fuq l-importanza ta' kull vot fl-elezzjonijiet ta' Ġunju favur pajjiżna u favur il-ġenerazzjonijiet futuri. Bernard Grech appella minn ġdid sabiex kull persuna tkun preżenti quddiem il-Parlament nhar it-tnejn li ġej fis-6 ta' filgħaxija għal protesta kontra l-aħħar żviluppi b'rabta mal-inkjesta Fajtiż.